Meta l-ħamis fil-għaxija Robert Francis Prevost ħareġ fil-gallerija tal-Bażilika ta' San Pietru, il-Patri Agostinjan Father Hilary Taljaferro li llum għandu 90 sena feraħ mhux ftit. Spjega lil TVM News li mal-Papa ltaqa' ħafna drabi kemm f'Malta u anki Ruma. Donna qalbi ħebritni illi se jkunu fatti jiena hawnhekk kont niċċajta kont ngħidilhom jagħmilni kardinal mhux jiena kont ukoll bis-saħħa tiegħu għax huwa minni infijat tal-Ordni Agustinjan fil-United Nations. Father Hilary qal li Robert Francis Prevost dar id-dinja bħala missjonarju u jemmel li bħala bniedem tan-nies se jagħmel ħafna ġid u jemmel li se jkun il-Papa ideali. Għax nafuh sewwa aħna mill-viċin nippretendi li se jagħmel ħafna ġid lill-Knisja. U speċjalment fis-sitwazzjoni tal-Amerika. L-abbati John Paul Buħaġar li qiegħed fit-triq li jsir saċerdot kellu esperjenza sabiħa ma' dan il-Papa sentejn ilu meta bħala kardinal qaddis fil-Bażilika ta' Santa Marija il-Mosta. Dakinhar kelli s-servizz ta' ċensier miegħu. Ġifier kont iżjed viċin tiegħu. Ħaġa li baqa' dejjem f'moħħi meta konna deħlim qudiesa fis-sakristija jiena mort biex inbuslu ċ-ċorkett u ħaġa li qalli ju qalli le. Għalli tinżirx għal-kubtejk għalli bosuli. John Paul jemmen li dan il-Papa se jagħmel ħafna ġid lill-Knisja u lin-nies batuti madwar id-dinja.